Ġie inawgurat ġnien ġdid f'Birkirkara b'investiment ta' 700,000 euro mill-Fond tal-Ippjanar tal-Iżvilupp. Il-ġnien ġdid li semma l-Lippu Sammut li kien tella l-qampina kbira fil-Bażilika ta' Santi Elena ġie inawgurat b'ċelebrazzjoni li fiha ħadu sehem bandisti minn 3 banek f'Birkirkara. Il-Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali, Ian Borch, stqar li dan huwa t-tieni spazju miftuħ f'ġimgħa waħda wara li kien inawgurat ġnien l-istazzjon mill-Prim Ministru Joseph Muscat. B'hekk Birkirkara se tkun igwadanjat minn total ta' madwar 1.4 miljun euro fi spazji miftuħa għal kwalità ta' ħajja aħjar. Ovvjament irridu naraw li l-iżvilupp l-ewwel ikun sostenibbli, però mbagħad għandek kumpens bi proġetti bħal dawn spazji miftuħa li jiġu rihabilitati. Biss ngħidu pereżempju l-lokalità ta' Birkirkara gwadanjat minn 1.5 miljun f'żewġ ġonna f'temp ta' ġimgħa. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis innota b'sodisfazzjon l-għaqda li hemm bejn il-Kunsill Lokali u l-Gvern Ċentrali u saħaq li l-Kunsilli Lokali bħal dawk ta' Birkirkara juru li verament il-Kunsilli Lokali qed isiru gvernijiet lokali. Dan fil-waqt li ħeġġeġ lill kunsilli lokali sabiex japplikaw għal skemi differenti li permezz tagħhom il-Gvern qed jagħti sosten u appoġġ lill-kunsilli lokali. Il-Gvern joħroġ ħafna skemi aħna bħala dipartiment bħala Gvern Lokali noħorġu ħafna skemi il-Kunsill Lokali jridu japplikaw għalihom biex verament jibdlu l-lokalitajiet tagħhom għaliex aħna nemmnu li l-Kunsilli Lokali jridu jkunu t-tieni dar taċ-ċittadin. Is-Sindku ta' Birkirkara Joanne de Bonogrek saħqet li permezz ta' dan il-proġett ingħatat iżjed dinjità lill-inħawi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.